Lum il-katakezi tagħna se tkun dwar light u għaldaqstant nixtieqkom li tkunu tistgħu issibu mill-Evanġelju skont San Luqa ir-rakkont tad-dixxipli ta' Emmaus li jinsab fil-kapitlu 24 li hu l-aħħar kapitlu tal-Evanġelju skont San Luqa u ħanaqraw minn vrus 13 sa vers 35 mela San Luqa kapitlu 24 minn vers 13 sa vers 35. Għadmi l-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess ġara li 2 minnhom kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus. Xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu u jitkixfu bejniethom Ġesu nnifsu resaq lihom u baqa' mixi magħhom. Imma jnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom x'intom tgħidu bejnietkom intom u mixja. Huma waqfqu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: Int waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? staqsihom Ġesu. Qalulu: Dak li ġara lil Ġesu ta' Nazaret li kien profeta setan fil-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittemmaw li hu kellu jkun dak li jifdi l-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għaliex marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li dirulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu: Kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha jfissrulhom kull ma kien hemm fl-iskrittura fuq. Meta qorbu rejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' birruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: Ibqa' magħna mulej għaliex issa sar ħafna ħin u l-jum ġew wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs għal il-barka qasmu tawlhom. Imbagħad infettħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed li ieħor bdew jgħidu: Ma kienitx imkebsa qalbna fina huwa jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura? Dak il-ħin Ġesu stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom: Il-mulej qam tassew u der lil xmun. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej, it-tifhir lila Kristu. Dar-rakkont eżistijaj tal-dixxipli ta' Emmaus huwa dawk minnkom li flajt imqaddes marru l-qudies il-ħadd fil-għaxija semgħu dan il-Vanġelu jinqara. U forsi fil-Vanġelu fl-omilija d-10 minuti ta' riflessjoni ma jkunx hemm il-ċans li wieħed jidħol f'ċerta dettalji u profondità, u għalhekk xtaqt nieħu daqsxejn l-opportunità kif qegħdin matul din il-ġimgħa għadna niċċelebraw l-Għid Imqaddes fil-ħajja tagħna nafhmu daqsxejn hekk dan ir-rakkont, din l-episodju, din il-ġrajja hekk il-qawwa tagħha u verament x'għandha tgħidilna lina insara llum. L-ewwel ħaġa illi naraw għandna żewġ dixxipli illi wieħed minnhom għandna l-isem tiegħu imma l-ieħor m'għandniex ismu, propju sabiex kull wieħed u waħda minna jista' jpoġġi l-isem tiegħu f'dak id-dixxiplu illi jismu ma nafux minhu. U żbuħija sistijaj li dawn qegħdin f'mixja fil-ħajja tagħhom. L-ewwel mixja li qegħdin jagħmlu hija minn Ġerusalemm lejn Emmaus. L-ewwel mixja ħnejdu hekk hija mixja fejn qegħdin jitbeħdu. Hija mixja li fil-bidu tagħha hemm ħafna qrusa fil-ħajja. Hija mixja li hemm ħafna dubi, hemm ħafna mistoqsijiet,
Hemm ħafna affarijiet li dawk kienu qegħdin jistennew, ħafna tamiet li kellhom fi Kristu f'dan Ġesu ta' Nażaret li jidher issa falla kollox, m'hemm xejn minn dak kollu li aħna konna ttamajna. U dan propju jkun it-tonalità tal-bidu tal-mixja tagħhom. Xi ħaġa stili anke aħna nistgħu wkoll impoġġuha fil-ħsieb tagħna, fil-mistoqsijiet tagħna, fir-realtà li aħna ngħaddu minnha. Jista' jkun li inti f'dan il-mument li qed tisma' dal-programm ħajtek hija mixja il-bogħod minn Ġerusalemm. Ġerusalemm hija l-post fejn inti il-wediet li Alla temmen li għamillek ma jsaħħux. Il-post fejn inti taħseb li Alla daħaq bik. Il-post fejn inti taħseb li Alla tradik. Il-post fejn inti taħseb li Alla huwa mejjet. Il-post fejn inti taħseb li Alla madux relevanti. Il-post fejn inti taħseb li l-mart, id-batija, l-vjolenza, l-inġustizzja għandhom l-aħħar kelma u li huma li qed jiddominaw il-ġrajja tal-ħajja tiegħek, bħalma l-mewt ta' Ġesu kienet dik li kienet qed tiddomina il-ġrajja ta' Ġerusalemm u l-ġrajja privata ta' dawn iż-żewġ dixxipli. U propju qudiem din it-toma morra, qudiem din it-toma qarsa li dawn esperjenzaw f'Ġerusalemm, daw id-dixxipli bdew jitbedu minn din l-esperjenza ta' Ġesu li kellhom f'Ġerusalemm. U jista' jkun issej li dan lajt il-ħut minna l-insara flok sabna li qegħdin hemmhekk nistennew verament niċċelebraw il-Kristu li qum il-mewt, imma dan lajt jista' jkun lilna sabna persuni li tbedna iktar minn Ġesu. Persuni li qegħdin ngħixu u qegħdin nimxu f'mixja li twassalna il-bogħod mill-ġrajja ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Però fil-waqt li dawn id-dixxipli qegħdin jitbedu il-bogħod minn Ġerusalemm u mhux qegħdin jitbedu biss mill-ġrajja tal-mewt ta' Kristu li kienet diżappunt kbir fil-ħajja tagħhom. Qegħdin jitbedu wkoll mill-komunità Nisranija. Qegħdin jitbedu minn dawk l-insara illi kienu qegħdin maqfulajn fiċ-ċenaklu iva kienu mbeżżajn, però qed jitbedu mill-komunità, qed jitbedu mill-Knisja. U t-tieni mistoqsija jridu nagħmlu hija din. Jista' jkun illi inti mhux biss tbejjed minn Ġesu manka mill-Knisja tiegħu. Li inti qed titbiet mill-komunità Nisranija għal raġuni oħra. Forsi qed titbiet mill-komunità Nisranija għaliex hemm diżappunt dwar Kristu fil-ħajja tiegħek ma tistax tifhem kif int kont persuna li tmur il-Knisja li titqarben kuljum li tqerbmut regolari titlob ir-Rożarju u dik il-marda kif ramesset lilek u kif dik il-mewt laqtet il-familja tiegħek, allura toħodha kontrolla u tispiċċa titbiet anke mill-Knisja. Jista' jkun titbiet mill-Knisja x'inti diżappuntat mill-attitudni ta' ħutna nsara. Irċevejt ġesti li weġġawk minn membri tal-Knisja huma minn huma li forsi int ma kontx qed tistennija din il-ħaġa. Il-puntu li tistaqsi jekk intix titbiet qed tagħmel mixja il-bogħod mill-Knisja.